Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera jemmen li proġetti nazzjonali ta' infrastruttura ma jistgħux jitwaqfu għax minflok progress ikollna regress. Fid-dawl tal-kritika kbira fil-konfront tal-Gvern rigward il-massakru tas-siġar, José Herrera sostna li jaqbel ma' dawn il-proġetti infrastrutturali. Dawn huma siġar ċertu maturità, siġar storiċi u nifhmu wkoll la tan-nies. Però inti trid tibbilanċja. Nistgħu il-pajjiż ma jkollniex infrastruttura aktar b'saħħitha meta għandna l-popolazzjoni qed tiżdied bil-mod li qed tiżdied, meta għandna dan l-investiment, meta għandna l-clogging tat-toroq tagħna, naħseb li hemm bżonn illi jsiru dan ix-xogħlijiet. Minn barra s-siġar li tqaċtu fl-aħħar jiem f'Santa Luċija, b'dak li l-Gvern qed isejjaħ Central Link ser tkun qed tara 439 siġra titqaċċat, 67 minnhom protetti. U għalkemm il-Gvern qed jgħid li se jħawwel aktar siġar, fl-istatistika li qed idawwar mill-erbagħat irjieħ bil-midja tiegħu mhux qed isemmi s-siġar tal-frott li se jinqatlu għal kollox biex minflok eliqi isir it-tarmak tas-Central Link. Bil-bdiewa li ammontaw għal madwar 50 qed jikkalkulaw li se jitilfu madwar 1000 siġra li mhux se tkun imħawla imkien iktar. Idealment, fil-ħajja jinħallu kollox kif inhu, għax hekk id-dinja sabiħa, però at one point in time inti trid tagħmel ċertu investimenti inkella taqta' lura. José Herrera tkellem magħna wara li ħabbar li ser ikun qed jibda proġett ta' riabilitazzjoni u restorazzjoni f'dik li kienet landfill f'Witfulja, proġett ta' madwar 4 miljuni grazzi għal fondi mill-Unjoni Ewropea. Dan il-proġett għandu jitlesta sal-2023.